Kumpanija lokali qed tipparteċipa fi proġett massiġġ sabiex toħloq innovazzjonijiet f'aspetti loġistiċi marbuta mas-settur tal-avjazzjoni. Dan tħabbar waqt żjara mill-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Owen Bonnici fil-kumpanija Hands-On Systems fit-Technopark tal-Musta. Kumpanija li fl-aħħar 10 snin applikat ir-riċerka u l-innovazzjoni sabiex toħloq teknoloġiji u soluzzjonijiet ġodda blan li tikkummerċjalizzhom ma' diversi klijenti lokali u anke internazzjonali. Fil-fatt fost oħrajn fl-aħħar snin din il-kumpanija ħolqot soluzzjonijiet, vetturi elettriċi u applikazzjonijiet li jużaw l-aħħar teknoloġiji fl-qasma ta' tracking u fil-qasam tal-internet tal-oġġetti. Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija Geoffrey Farrugia sostna li din il-kumpanija llum timpjega 35 persuna fil-qasam tar-riċerka fil-waqt li fetħet suq u għandha uffiċini reġjonali f'diversi inħawi madwar id-dinja fosthom l-Italja, l-Afrika, il-Lvant Nofsani, l-Awstralja u l-Amerika t'isfel. Huwa wkoll spjega b'mod konkret kif il-ħidma ta' din il-kumpanija taffettwa l-ħajja ta' kuljum taċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Jekk inti għandek l-iskips madwar villaġġ madwar is-city, tajjeb illi biex inżommu l-iskips dejjem vojta tkun taf kemm huma mimlijin. Tajjeb ukoll għal min ħajmur ibattal biex ma jqgħodx imur ibattal għal xejn jekk huma vojta. Dak fost ħafna proġetti oħra u riċerki oħrajn aħna ħafna drabi naqbdu application illi hija neċessarja ġi riċerka tagħna ħafna drabi ma tkunx xi ħaġa forsi li ma tolqotx il-ħafna nies. Il-Ministru Bonnici sostna li dan il-Gvern se jkompli jkun ta' spalla għal dawn il-kumpaniji. Dan huwa il-futur għal pajjiżna u aħna se nkomplu nagħtu s-sapport kollu tagħna biex iktar kumpaniji bħal dawn jagħmlu lil pajjiżna iktar b'saħħtu għall ekoloġija tan-innovazzjoni biex inkunu preparati minn issa għall-isfidi mhux biss tal-lum imma anke ta' għada.